Inselmulkom u kif nafu qed infixxar ta' Mejju li huwa x-xahar tal-Mother's Day. Illum ġibnilkom xi ħaġa li tista' tkun interessanti għall-ommijiet kollha ta' kull età, kemm kbar kif ukoll żgħar. Kif qed taraw f'idejja għandi din il-kaxxa li huwa s-servizz ta' Telecare Plus li huwa adattata għal kulħadd. F'idejja ma' dan is-sett jiġi l-pendent li dan meta tafsu tista' tingħata għajnuna 24 siegħa kuljum. Għal dan ix-xahar għandna skont speċjali ta' 10% fuq dal-arloġġ. Li huwa waterproof u fih innifsu għandu l-pendent li m'hemmx għalfejn tafasa biex inti titlob l-għajnuna. Kif qed taraw hawnhekk tista' tinħasel bih u awtomatikament waħdu ikun qed jaqra il-movement tal-persuna partikolari u jekk għal ħares qatt jiġri xi inċident dan waħdu jibgħat l-alert il-call center tagħna. Kif għadtilkom fuq dan għandna 10% discount tax-xahar ta' Mejju. Grazzi.